Il-kumpanija Ebertex li timmanifattura komponenti tal-batteriji tal-karozzi għaddejja b'investiment ta' €1,000,000 fir-riċerka u l-innovazzjoni. Fil-portafol tal-klijenti tagħha, Ebertex għandha kumpaniji kbar fid-dinja fil-qasam tal-karozzi fil-Ġermanja u fil-Ġappun, fosthom Toyota, BMW u Volkswagen. Il-kumpanija bdiet topera f'Kordin b'żewġ ħaddiema Ġermaniżi u llum espandiet u qed tħaddem 150 ħaddiem f'fabbrika fil-Mosta Technopark. Waqt żjara li l-Prim Ministru Joseph Muscat għamel fil-fabbrika bħala parti mill-attivitajiet ta' jum il-ħaddiem, ingħad li fl-aħħar 5 snin il-kumpanija investiet €10,000,000 tant li rdoppjat il-ħaddiema. Ma' One News, iċ-ċermen tal-kumpanija Joseph Cilja semma bi kburija li permezz tar-riċerka u l-innovazzjoni Ebertex ħarġet bi prodotti li mhux biss huma ta' kwalità kbira iżda huma aħjar minn dak li hemm fis-suq. Sostna li l-kumpanija teċċella fil-qasam tal-innovazzjoni għax il-kapaċitajiet tal-Maltin huma impressjonanti. Il-pożittività hija dejjem tajba, speċjalment għan-nies li jkunu qed jiġu jaħdmu. Ovvjament waħda mill-problemi bħalma nafu hija nuqqas ta' impjegati, speċjalment Maltin. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar l-investiment tal-kumpanija u qal li l-fatt li għandna kumpaniji lokali li diġà qegħdin f'dan is-suq turi li l-ekonomija ta' Malta tista' tkun future proof. Hawnhekk għadna kif żorna world leader. Mhux żorna xi ħadd li qiegħed jistragglija biex jikkompeti fuq xi ħaġa. World leader. Dr. Muscat sostna li s-sigriet tal-ekonomija ta' Malta u li mhix dipendenti fuq settur wieħed biss, iżda fuq bosta oqsma. Sostna li l-Gvern jemmen ħafna fil-manifattura u li pajjiżna jista' jibqa' kompetittiv jekk jipproduċi prodotti ta' valur miżjud. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo saħaq fuq l-importanza li nneħħu l-istigma minn fuq il-manifattura fejn illum qal li hemm ħafna xogħol kreattiv u xogħol li għandna bżonnu fil-futur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.